Waqt il-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea fi Brussell, Malta affermat mill-ġdid is-solidarjetà tagħha mal-poplu Ukren waqt il-gwerra li għaddejja f'pajjiżu. Fl-ewwel ġurnata ta' dan il-Kunsill tal-Ministri, il-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ukren Dimitro Kuleba. Fit-tmiem il-laqgħa il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg ta' dawn il-kummenti. Diskussjoni wkoll mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Ukrajna. L-Ukrajna li bħalissa qed tesperjenza invażjoni, qed tesperjenza gwerra fuq it-territorju tagħha u allura l-Ewropa li tinsab maquda u tadvoka għal waqfin tal-ġlied u li l-invażjoni Russa tieqaf immedjatament. F'din il-laqgħa kien hemm ukoll diskussjoni dwar il-pajjiżi tal-Balkani. Il-Ministru Borg qal l-Unjoni Ewropea għandha tagħti każ tal-aspirazzjoni ta' dawn il-pajjiżi sabiex jissieħbu fiha. Il-Ministru Borg qal li Malta tappoġġja l-aspirazzjonijiet ta' sħubija tal-Albanija u tal-Maċedonja ta' fuq. Il-Ministru Borg għadda wkoll messaġġ sabiex l-Unjoni Ewropea tindirizza l-isfidi tal-pajjiż tan-nofsinhar tal-Ewropa fosthom dik fil-Libja fejn bħalissa hemm żewġ gvernijiet. Din is-sitwazzjoni qed iġġib inċertezza f'Malta li huwa l-Istat Membru tal-Unjoni li huwa l-iqreb lejn il-Libja. Il-messaġġ tiegħi biex isma' ejja ma ninsewx illi għandna sfidi oħrajn. Wieħed jittama li ovvjament dawn il-messaġġi mhux biss ikunu qegħdin jittieħdu nota tagħhom imma l-kol flimkien naħdmu fuqhom. Intant il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri wkoll jinsab fi Brussell fejn qed jattendi għall-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tad-Difiża Ewropej. Il-gwerra fil-vant tal-Ewropa bejn Russja u l-Ukrajna qiegħda fuq nett anke tal-aġenda ta' dan il-Kunsill. Għal din is-sessjoni attendew b'mod virtwali kemm il-Ministru tad-Difiża Ukren Oleksiy Reznikov kif ukoll is-Segretarju Ġenerali tan-NATO Jens Stoltenberg. Waqt dan il-Kunsill saru diskussjonijiet oħrajn marbuta mal-politika Ewropea tad-difiża u s-sigurtà.